Is-sitwazzjoni żviluppat b'tali mod illi l-Aquarius għamel rescue mission fl-ibħra taħt ir-responsabilità Libjana u rrifjuta illi jagħti il-persuni illi ġew salvati fidejn l-awtoritajiet Libjani. Dan ħoloq impass dan il-vapur jiġġerra fil-Mediterran u anka wassal biex il-vapur ġi tneħħitlu l-bandiera illi kellu biex l-istat tiegħu huwa wieħed dubjuż ħafna. Is-sitwazzjoni kienet qed teskala u teskala bis-serjetà u fuq inizjattiva tal-Gvern Franċiż u l-Gvern Malti iddeċidejna li nieħdu dan il-miżuri. L-ewwel nett illi kwalunkwe ħaġa li trid issir fl-ibħra internazzjonali. Il-mument li kieku l-Aquarius daħal fl-ibħra Maltija u f'Port Malti, id-dover tagħna kien nkunu qegħdin narrestawh u twassal għal sitwazzjoni komplikata oħra mhux ħażin u l-Aquarius diġà qal li la darba issa m'għandux bandiera ħajerġa' lura fi Franza u l-awtoritajiet Franċiżi għandhom huma ir-responsabilità li jieħdu l-passi f'dan ir-rigward. Meta t-temp ikun jippermetti fl-ibħra Maltin nistmaw jumejn oħra, ħajkun hemm tranzizzjoni bejn 58 persuna li hemm abbord mill-vapur Aquarius għal vapur tal-forzi militari Maltin, tal-forzi armati Maltin li mbagħad dawn il-persuni 58 li huma jitwasslu Malta u immedjatament jibda l-proċess biex it-58 kollha kemm huma jittieħdu f'erba' pajjiżi oħra. Franza, il-Ġermanja, il-Portugal u Spanja. L-ebda wieħed minn dal-persuni mhuwa ħatibqa' Malta. Bekk urġejna u rejna li aħna rridu sitwazzjoni fejn inkunu qegħdin nuru li aħna proattivi, mhux tgħid le u ma tipprovdix soluzzjonijiet, qed tittieħed pass min-naħa ta' Franza fir-rigward dan il-vapur biex jirregola s-sitwazzjoni tiegħu. U rejna solidarjetà mal-persuni u Malta ma tabbit bl-ebda pis. Biss dan mhux sitwazzjoni fejn ngħidu li nagħmlu minn Malta xi ċentru ta' immigrazzjoni. Aħna din huma soluzzjonijiet ad hoc għax inkellek ngħidu li aħna xi ċentru ta' immigrazzjoni aħna dik ma naqblux magħha u nispiċċaw fil-verità naħseb kontra l-interessi ta' pajjiżna stess.